6 snin ilu kumpanija fl-industrija tas-semikondutturi bdiet mill-Cordin Business Incubation Center bi 13 ħaddiem u llum telgħu għal aktar minn 50 ħaddiem. Dan intqal waqt żjara li għamel il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri lill-kumpanija 4JM Solutions. Ġie spjegat kif din baqgħet tikber internazzjonalment bħiliet fil-manutenzjoni ta' makkinarju industrijali ta' livell għoli, joffru servizzi ta' għajnuna u sapport loġistiku lil kumpaniji li jinsabu fin-nofsinhar tal-Ewropa, l-Afrika ta' fuq u l-Ewropa tal-Punent. Id-direttur tal-kumpanija Joseph Muscat tkellem dwar il-progress sinifikanti f'din l-industrija. Aħna bdejna literalment mill-Multi Enterprise, bdejna mill-Cordin Incubation Center u bdejna mixin sakemm il-ġurnata wasalna hawnhekk u nimpjegaw il-fuq minn 50 persuna. Naħdmu fis-semiconductor industry, industrija diffiċli ħafna imma ta' sodisfazzjon kbir. Il-Ministru Silvio Xkembri faħħar lil din il-kumpanija għall-innovazzjoni u l-impenn tagħhom lejn l-eċċellenza waqt li ħolqu impjiegi ta' valur għoli b'kundizzjonijiet tajbin.